Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu. Missier Qaddis, inti l-lum tpoġġilna quddiem għajnejna l-figura ta' l-Omm Għażiża tiegħek, Marija, u l-Omm Għażiża tagħna biex tagħtina l-għajnuna ħalli naffaċċjaw, naffrontaw id-dbatijiet kollha tagħna. Ħatina l-Ispirtu Qaddis li inti tajt lilha li jimlija bil-fidi, bil-fiduċja fik, biex aħna wkoll ma naqtux qalbna fost it-taqlib u t-taħwit li tgħaddina minnu din id-dinja. Ħatina l-fidi u l-qawwa li tajt lil Marija taħt is-salib ta' ibnek u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejja, qal lill-ommu Mara, hawn hu ibnek. U mbagħad qal lid-dixxieplu hawnhi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Mela, il-lejla tajba lil kulħadd. Illum kif tafu hija t-tifkira li l-poplu Malti u Awċi is-soltu jagħmel lill-Verġni Marija tad-Duluri. Kif tafu intom fil-bqija tad-dinja kollha Kristjana, din it-tifkira ma ssirx bħallum, ma ssir fil-15 ta' Settembru. Però aħna bit-tradizzjoni li ħadna mingħand il-Patrijiet Franġiskani li kienu jmorru lejn l-Art Imqazza u kienu jgħaddu hawnhekk f'pajjiżna Malta, billi hemmhekk fl-Art Imqazza f'Ġerusalemm il-ġimgħa ta' qabel il-ġimgħa l-kbira tiġi ċċelebrata t-tifkira tad-Duluri ta' Marija Santisma. Hawn ukoll f'Malta, l-uniku pajjiż fid-dinja almenu sa fejn naf jien, issir din it-tifkira ukoll minn barra dik liturġika tal-15 ta' Settembru. Jiena naħseb li t-tifkira tad-Duluri ta' din is-sena, id-Duluri ta' Marija, hija partikolari għal diversi raġunijiet, kif tafu intom għaddejjin minn dan iż-żmien ta' pandemija. Illi fih il-negattiv tiegħu ma wkoll fih il-pożittiv tiegħu. Forsi aħna mdorrijin l-lum fil-festa tad-Duluri, fil-fatt ngħidula festa tad-Duluri. Mdorrijin insebħu ilha, nagħmlu ilha sabiħa din il-festa. Forsi bl-istatwi, forsi bil-purċissjonijiet, forsi anki kultant bi-spettakli. B'kull mod nippruvaw nagħmluha sabiħa. Il-festa anki ta' tbatija. Bħalma jirnexxilna ninduraw bid-debb is-slalib, nagħmluhom sbieħ, nagħmluhom attraenti, u hekk kif mbagħad jiġrilna meta niġu biex niċċelebraw il-ġimgħa l-kbira, nagħmluha okkażjoni kważi ta' festa sabiħa. U dan kollu jurina r-relazzjoni diffiċli li għandu l-bniedem mal-misteru ta' tbatija. Bħallum is-soltu Malta kollha toħroġ wara d-Duluri, joħroġ kulħadd, kbar, żgħar, onja, foqra u rriefu mhumiex, kulħadd. Ekku minkejja li nippruvaw nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex din it-tifkira nagħmluha festa u nagħmluha sabiħa, però jibqa' l-fatt illi kull nisrani li kull bniedem huwa simili wieħed għal ieħor minħabba dan il-misteru ta' tbatija. Il-fatt li kull bniedem, kulħadd, fqir, sinjur, għaref jew mhux, kulħadd irid jgħaddi minn din l-esperjenza fil-ħajja. Id-diffikultà qiegħda hawn li ħafna drabi aħna nippruvaw nagħmlu kull ma nistgħu biex neliminawha minn ħajjitna, biex ma naċċettawhiex dan il-misteru ta' tbatija.
U bħalissa nistgħu ma naċċettawx b'żewġ modi. Jew billi nippruvaw inneħħuh minn quddiem għajnejna ninsewh bħalli kieku dak li qed jiġri fid-dinja mhux qiegħed jiġri lili, mhux qiegħed jiġri hawn. U allura ngħixu bħalli kieku konna f'bozza li mhix reali, mhix ta' veru, jew inkella bil-maqlub ngħixu fil-paniku assolut. Nippruvaw nikkontrollaw kemm nistgħu s-sitwazzjoni fit-taġni kbira u fis-sazzjonijiet li ma jispiċċawx b'tali mod illi kemm jista' jkun nikkontrollaw sitwazzjoni li hija inkontrollabbli li ma nistgħux nikkontrollaw. Dan kollu flimkien ma' reazzjonijiet oħra juru kemm għandna diffikultà biex naċċettaw il-misteru ta' tbatija. U allura matul din il-lezzjoni divina ser nipprova nieqaf fuq xi tifsiriet illi matul is-snin ingħataw lil din is-silta tal-Vanġelu li għadha kemm inqrat, li għadna kemm smajna. L-ewwel se nipprova hekk nirrifletti ftit fuq is-silta kif nafuha l-aktar, kif jafa l-poplu hekk malajr. Imbagħad nippruvaw nidħlu ftit iktar fil-font u naraw imma xi trid tgħidilna tassew. U fl-aħħar nippruvaw ninżlu ftit iktar l-isfel hekk mingħajr ma ntawlu, nippruvaw ninżlu ftit iktar l-isfel biex naraw San Ġwan xi xtaq jgħidilna permezz ta' din is-silta. U l-ewwel tifsira sempliċi li l-kol kemm aħna konxi minna nafu li din is-silta t-tifsira li natuha hija ta' Marija li hija omna u li għaddiet minn tbatija kbira u allura la hija għaddiet minn din id-tbatija tista' tidħol għalina fid-tbatijiet tagħna. Jekk naħseb li din hija t-tifsira l-ewwel waħdek li tiġi ma' wiċċna, l-ewwel waħda li nifhmu meta ngħidu l-festa tad-Duluri. Marija kienet taħt is-salib kif qalilna San Ġwan, u allura la kienet taħt is-salib mela Marija wkoll għaddiet minn tbatija kbira meta rat il-bina imut fuq is-salib. U aħna s-soltu noħorġu wara d-Duluri għax inħossu illi billi Marija kienet taħt is-salib mela Marija tista' tifhimna. Għaliex għax aħna wkoll għandna s-salib tagħna. Aħna wkoll kultant inkunu mobbija bis-salib fuq spallejna. Aħna wkoll għaddej mid-tbatija tagħna. U billi wkoll għaddiet minn ħafna għalina il-fatt li Marija illi hija qaddisa, li hija mara perfetta, għaddiet minn ħafna, allura għalina tagħmilna kuraġġ għaliex ifisser illi din il-mara tħoss magħna, din il-mara tista' tifhimna. Din il-mara nistgħu naqsmu id-tbatijiet tagħna magħha għax hi wkoll għaddiet minn dak li ngħaddu aħna. Ukoll billi Marija mhix biss mara li batiet, mara kwalunkwe, imma hi wkoll Ġesu, Alla, allura din il-mara aħna nħarsu lejha mhux biss bħala dik li tista' tifhimna, imma wkoll bħala dik li tista' tgħinna. U x'hekk kien proprju f'dan il-mument li Ġesu jagħtilna bħala omna, u allura billi mhix mara bħall-oħrajn imma hi Alla, allura nistgħu nagħmlu kuraġġ, nistgħu nazzardaw, nitolbuha li taqlalna l-grazzja li tneħħilna id-tbatija. U ħafna u x'hekk minn dak li s-soltu nagħmlu fil-purċissjonijiet, immorru wara d-Duluri, xi drabi nippruvaw anki nikkontrattaw, nippruvaw mal-Madonna jew ma' Alla, nippruvaw ngħidulu ismara jien sembati għalik billi jew nagħmel dan is-sakrifiċċju jew din il-penitenza jew nimxi ħafi jew b'xi ħaġa jew boħra u inti imbagħad tittaqlali jew tittammilli jew titneħħili id-tbatija li jien għaddej minnha. Dawn huma esperjenzi li ngħaddu minnhom mhux hekk xi darba jew oħra mill-ħajja tagħna. Forsi l-koll kemm aħna xi darba jew oħra għaddejna minn esperjenzi bħal dawn. Xi drabi billi din il-mara hija safja, hija blaħtija, tajba, allura xi drabi id-tbatija tagħha u d-tbatija tagħna tfakkarna li aħna maħniex daqshekk safjin, li aħna maħniex daqshekk midinbejn. U din hija verità, mhux hekk. U inħossu fina
id-batija qisu tqanqal fina x-xewqa illi nbidlu ħajjitna li nikkonvertu. U kważi nispiċċaw fil-festa tad-Duluri provaw nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex inpattu għad-dnubit tagħna. Jista' jiġrilna xi drabi li nużaw din il-festa nutilizzaw din l-okkażjoni biex impattu għal ħtijietna bħalli kieku lill-Alla jridu ngħidulu isma' aħna biex taħfrilna qed nippruvaw nagħmlu hekk u hekk u hekk u hekk u allura inti bħala premju issa tittaħfrilna tal-ħtijiet tagħna. Din hija wkoll esperjenza li nġarbu fil-ħajja tagħna u forsi li norbtu xi ftit ma' dawn il-ġranet tal-ġimgħa l-kbira. Dan kollu huwa minnu, imma huwa ftit wisq minn dak li trid tgħidilna x-xbija ta' Marija taħt is-salib. Marija taħt is-salib trid tgħidilna wisq iktar. Meta lil Marija inqisuha biss bħala dik il-mara li kapaċi tifhimna, li kapaċi tifhem id-batija tagħna, li kapaċi tifhem il-problemi li għaddej minnhom, għax hi wkoll għaddiet minnhom, hi wkoll batiet. Imma mhux biss. Meta nqisu lil Marija bħala dik il-mara potenti li tista' kapaċi għaliex għandha lil bina Ġesu li jista' jagħtiha dak kollu li trid u x'hekk. Nisimgħuha kemm il-darba is-sejjing itlob permezz ta' Marija x'taqla żgur għax Ġesu ma jistax ma jismax minn ommu. U allura u x'hekk aħna qisu nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex nitolbu lil Marija d-dolorata biex tneħħilna id-batijiet tagħna. Dan kollu huwa tajjeb, dan kollu mhux ħażin, però huwa ftehim għaliex għax inkunu għadna nirraġunaw wisq ta' bnedmin u nkunu qegħdin indawru dal-episodju tal-Vanġelu għal gosti u skont il-qisien tagħna. Nkunu sempliċement kull wieħed u kull waħda minna, nkunu kull ma nkunu qegħdin nagħmlu ikun sempliċement mod ta' kif lil Madonna ngħidula isma' ipprova neħħili id-batijiet tiegħi. Interessanti għax inħarsu lejja batuta u fl-istess waqt nippruvaw ngħidula biex teħlisna mid-batijiet. Imbagħad hemm reazzjoni oħra li hija umana wkoll illi fiha tajjeb imma fiha wkoll il-limiti tagħha. Limiti din ir-reazzjoni meta xi ħadd tant ikun għaddej minn dbatija u tant iħossha jibsa il-ħajja illi allura jikkonsla u xi kważi jikkonsla illi hemm xi ħadd ieħor bħalu. Qisu nibdew naċċettaw id-disfattiżmu. Il-bniedem jaċċetta li jitbatija tagħmel parti mill-ħajja tiegħu, m'hemmx ċans li jeħles minnha, lanqas jipprova biss jagħmel xi ħaġa, kważi it-tbatija tgħinu iħossu importanti. Jekk imbagħti l-oħrajn iduru miegħi, jekk imbagħti l-oħrajn ikollhom stima tiegħi xejdu wara miskien, ara kemm qiegħed ibati, ara kemm jara fuq wiċċu, ara kemm u nkun qiegħed niggwadanja l-attenzjoni tal-oħrajn. Jista' jiġri li ninqeda bil-Madonna propju ninqeda bil-Madonna tad-Duluri propju biex inħoss illi jiena qiegħed nagħmel sewwa li jitbatija fl-aħħar mill-aħħar mhix xi ħaġa li jiena għandi nitħabat u nagħmel kull ma nista' biex neħles minnha, imma it-tbatija tista' sservini biex kulħadd ikun attent għalija, biex inkun fiċ-ċentru tal-attenzjoni. Fiha t-tajjeb u fiha l-ħażin tagħha. Però huma esperjenzi umani illi kull ma jkunu qegħdin jagħmlu sempliċement inkunu qegħdin biss sempliċement inkunu qegħdin biss nġibu l-iskrittura, l-kelma talla tirraġuna bħalna u mhux bil-maqlub. Mhux bil-maqlub. L-iskop tal-iskrittura huwa li aħna nirraġunaw bħal-kelma talla u mhux li nġibu l-kelma talla tirraġuna bħalna. Allura ħanippruvaw nidħlu ftit fis-silta tal-lum bil-mod il-mod biex naraw x'irid jgħidilna Ġesu, x'irid jgħidilna San Ġwan permezz ta' din ix-xena Marija taħt is-salib. Mela kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa, Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejja qal lill-ommu jkompli l-Vanġelu. Ħaniqfu hawnhekk u nippruvaw nifhmu ftit din l-ewwel parti, l-ewwel silta. Allura Marija mhix qiegħda hemm biss
biex tħoss magħna d-tbatija jew biex tneħħilna d-tbatija. Imma qiegħda għal xi ħaġa iżjed. Irridu nistaqsu għal xiex iżjed qiegħda Marija. Xi trid tallimna Marija taħt is-salib? Marija tixtieq issejħilna biex nippruvaw ngħixu d-tbatija tagħna kif xita hi. U din hija challenge kbira. Tixtieqna ngħixu d-tbatija tagħna kif xita hi. Kif xita Marija d-tbatija? Mela l-ewwel qabel kollox rridu niftakru illi Marija kienet għamlet xi ħaġa kbira fil-bidu tal-istorja tagħha. X'kienet għamlet? Lil Alla kienet qaltlu hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. U x-xena tal-lowm ta' Marija taħt is-salib tista' tiftijem biss fid-dawl tal-kliem tagħha li qalet lill-anġlu hawnni il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. Għaliex tista' tiftijem biss fid-dawl ta' dik ix-xena? Għaliex biex toqgħod taħt is-salib biex taċċetta id-tbatija trid verament tkun aċċettajt il-pjan ta' Alla għalik. Trid tkun tassew fdajt emment li dak li Alla jiddeċiedi jaħseb jagħmel fil-ħajja tiegħek iħalli l-frott, jiġġenera, jagħti l-ħajja. Interessanti għaliex Marija li jemnet fil-bidu tal-ħajja tagħha, kif nafu skont il-Vanġelu ta' San Luqa, issa l-lum meta qegħdin narawha taħt is-salib qiegħda tissiġilla, qiegħda propju twettaq dik l-istqarrija ta' fiduċja li kienet għamlet meta kienet għadha żagħżugħa. 33 sena qabel, meta lill-mulej qaltlu jiena qaddejja tiegħek, meta lill-mulej qaltlu ħajsejr fil-ħajja tiegħi skont kif tgħid int. U għaliex ngħiduh dan? Għaliex ngħiduh dan? Għax inkella żgur illi Marija ma kienx tkun taħt is-salib. Kienet issiba bitqila tgħiduli ma kienx liben tagħha, propju forsi għax kien liben tagħha. Aħna rridu nippruvaw immorru bil-moħħ u l-qalb tagħna biex nimmaġinaw dak li kien qiegħed jiġri fuq il-Kalvarju. Il-persuna dan il-bniedem illi spiċċa imbiċċer biswat majjar b'kuruna tax-xewk fuq rasu, id-daqqiet kollha liħa, in-nies kollha kontra tiegħu u l-om illi qiegħda hemmhekk tassisti għal dan l-iskandlu kollu, għal din it-tbatija kollha. Nixtieq nieqfu nirriflettu ftit fuq Marija li tassisti għal xi ħaġa li mhux suppost kienet hemm. It-tbatija fil-ħajja tagħna mhux suppost tkun hemm. U Marija qed tassisti għal din il-ġrajja li mhux suppost kienet qiegħda hemm. Aħna wkoll bħalissa f'dan iż-żmien qegħdin nassistu għal xi ħaġa li mhux suppost qiegħda hemm. Interessanti. U allura Marija tassew tista' tagħtina dawl fuq kif nassistu, fuq kif ngħixuha din l-esperjenza, fuq kif inkunu taħt is-salib. Mela Marija ma taħrabx mis-salib. Marija temmen illi is-salib, temmen illi jitbatija hija ż-żerrija tal-ħajja, hija ż-żerrija tal-glorja. Ekku kemm hu diffiċli għalina li nimnuha din il-verità. Mhux hekk. Kemm hu diffiċli għalina illi noqogħdu mad-tbatija, noqogħdu ħdejn dak illi mhux suppost ikun hemm. Interessanti Marija li qiegħda ħdejn dak li mhux suppost ikun hemm. Ġesu li ben tgħallam dan il-masalib dajjef u li kien potenti jista' kollox mhux suppost qiegħed hemm. U Marija qiegħda hemm. Għaliex qiegħda hemm Marija? Marija qiegħda hemm għax emnet fil-kelma. Marija qiegħda hemm għaliex temmen fil-pjan ta' Alla. Il-pjan li fl-aħħar mill-aħħar huwa pjan pożittiv, huwa pjan li se jħalli l-frott. U allura Marija taħt is-salib. San Ġwan huwa jirrakkonta l-ġrajiet tal-Vanġelu. Qatt ma jrid jirrakkonta fatti biss, qatt ma jrid jirrakkonta ġrajiet biss. Imma dejjem irid jirrakkonta veritajiet iktar profondi.
Pereżempju, ma nafx tiftakrux il-lezzju ta' nhar is-Sibt li għadda, il-Vanġelu tal-Ħadd li għadda, Lazzaru. Aħna edna li aktar milli ried jerġa' jġib lil Lazzaru fil-ħajja li kellu qabel, Ġesu permezz ta' dak il-miraklu x'rid jagħmel? Rid juri lin-nies ta' madwaru lil Marta u lil Marija u lilna illi il-mejjed mhux mejjed kif jidher f'għajnejna imma huwa ħaj. Allura il-Vanġelu hu dejjem iktar profond minn sempliċement il-fatti li jirrakkonta. Il-fatti jidilhom ħollulu l-faxex u ħalluh imur. Itilquh minn ġo moħħkom, neħħuh minn ġo moħħkom li hu mejjed, għax dak huwa ħaj. Qiegħed għand il-missier, neħħuha l-blata li intom stess poġġejtu fuq qalbkom, mhux fuq il-qabar tara, fuq qalbkom u fuq moħħkom, illi mal-mewt jispiċċa kollox. San Ġwan dejjem jirrakkonta iktar mill-fatti li aħna naraw bajnejna. Hekk ukoll pereżempju l-ġrajja tal-għama mit-twelid, il-Vanġelu tal-Ħadd ta' qabel. Jekk tiftakru, Ġesu ma rid sempliċement ifejjaq wieħed għama li ma kienx jara minn dejjem. Imma rid jurina kif min ikun dix-xiblu tiegħu min jingħaqad mal-kelma tiegħu anki jekk twilet għama, għax kull bniedem jitwilet għama, min m'għandux id-dawl tal-kelma twilet għama, anki jekk jitwilet għama min jemmen u jitgħammet jibda jara. Allura San Ġwan dejjem irid jirrakkonta xi ħaġa li lin minn dak li nifhmu hekk a prima vista mal-ewwel daqqatajn. Dejjem irid jifhem xi ħaġa iktar. Ejja nippruvaw naraw ftit x'irid jifhem illum. L-iktar li jrid jifhem illum meta jirrakkonta din il-ġrajja ta' Marija, in-nisa l-oħra Ġwanni taħt is-salib ta' Ġesu. L-ewwel qabel kollox San Ġwan jippreżentalna lil Ġesu illi mhux tant qiegħed ibati l-passjoni, imma lil Ġesu qiegħed bil-mod il-mod jiġi ipproklamat u inkurunat sultan. Tgħidu li x'inti tgħid. Jekk aħna nidħlu sew fil-qari tal-Vanġelu nindunaw li San Ġwan mhux qiegħed jirrakkonta ġrajja ta' xi ħadd li mbagħad jispiċċa jmut fuq le, imma qiegħed jirrakkonta l-ġrajja ta' xi ħadd li jiġi ipproklamat re sultan. Fil-fatt fl-aħħar u xekk kif nafu. Iwaħħal dik it-tabella ma' ras is-salib miktub Ġesu Nazzarenu sultan tal-Lut. U dan jiġri matul il-passjoni kollha. Pereżempju, ħanfakkarkom ftit biex tindunaw kemm hu veru dan li qed ngħidu. Pereżempju, fil-ġnien taż-Żebbuġ tiftakru meta is-soldati jmorru biex jaqbdu lil Ġesu, Ġesu jistaqsihom lil min qegħdin tfittxu. U huma jweġbuh lil Ġesu ta' Nażaret. Meta Ġesu jgħidilhom jiena hu, il-Vanġelu jgħidilna li s-soldati jaqgħu lura. U din jagħmlu iktar minn darba l-tliet darbiet. Interessanti. Għalfejn dan? San Ġwan mill-bidu tal-Vanġelu jrid jurina, mill-bidu tal-Passjoni jrid jurina li Ġesu huwa s-sultan, huwa r-re, huwa dak li jmexxi. L-oħrajn jinżlu arkubtejhom qudiemu, jmilu qudiemu. Imbagħad pereżempju għandna episodju ieħor sabiħ ħafna meta Ġesu qiegħed quddiem Pilatu u Pilatu qiegħed jipprova jikkundanna jiġġudika lil Ġesu, imma jekk tifli sew between the lines, jekk taqra sew il-Vanġelu ta' San Ġwan tinduna li mhux Pilatu li qed jiġġudika lil Ġesu, imma Ġesu qiegħed jiġġudika lil Pilatu. Tant li fl-aħħar Pilatu jġibu, aħna ma nindunawx għax tant naqrawha laqas nagħtu każ, iġibu li ipoġġi lil Ġesu fuq is-siġġu, fuq il-litostrotos, is-siġġu tiegħu gabbri jissejjaħ gabbata bil-ludi. Is-siġġu fejn jaqta' s-sentenzi. Ipoġġi lil Ġesu hemmhekk. Ħin minnhom pereżempju Pilatu jgħid ekku il-bniedem, jagħmel dikjarazzjoni, ekku il-bniedem. Huma dikjarazzjonijiet illi aħna kważi tant nisimgħuhom u tant rajnihom illi ma nagħtux kasom iktar, illi juruna l-iskop ta' San Ġwan u jirrakkonta il-passjoni. Ġwanni jrid jurina li Ġesu qiegħed bil-mod il-mod jiġi proklamat sultan. Ġesu jiġi proklamat sultan fuq is-salib. It-tron tiegħu huwa is-salib. Għaliex? Għax dan is-sultan tagħna hu differenti minn Pilatu u mislaten l-oħra kif jgħidu lil Pilatu, jgħidu s-saltna tiegħi mhix skont is-saltni ta' din id-dinja. Hija saltna ta' din id-dinja, imma mhix skont kif irraġunaw is-saltni ta' din id-dinja. Is-saltna tiegħi hi saltna ta' min iħobb, ta' min jagħti lilu nnifsu
ta' min għal-vjolenza jirrispondi bil-maħfra, ta' min għas-supervja jirrispondi bil-qadi. Interessanti din il-loġika l-ġdida, il-loġika tal-beatitudnijiet li jġib Ġesu. U allura ma rridux ninsew li Marija qiegħda tassisti propju għal din l-intronizzazzjoni, għal mument li fih Ġesu qiegħed fuq it-tron tiegħu ta' sultan. Tajjeb, u biex wieħed ikun sultan skont il-mentalità tan-Nisrani, skont il-mentalità ta' Ġesu, irid l-ewwel qabel kollox iħaddan miegħu il-misteru ta' tbatija. Għaliex għax l-imħabba u t-tbatija imorru ħafna flimkien. Mhux ta' bxejn li b'diversi lingwi biex tgħid tbatija u biex tgħid imħabba tista' tintuża l-istess kelma. Pereżempju passjone, passion. Passion nużawha kemm biex tħobb kif ukoll għad-tbatija. B'diversi lingwi. Mhux ta' bxejn, mhux għal xejn, għax fil-fatt l-imħabba ta' veru ma tistax tifrida mit-tbatija. U Ġesu qiegħed jurina li t-tbatija biex ikollha sens, biex tkun mimlija, biex ma tkunx vojta, ma tistax tkun nieqsa mill-imħabba. Din hija prattikament l-intronizzazzjoni Ġesu sultan fuq is-salib. Din hija l-loġika u x'hekk dan hu l-iskandlu, il-loġika li ma tiftihemx tan-Nisrani fid-dinja li ngħixu fiha. Ew allura Marija taħt is-salib ta' Ġesu flimkien ma' 3 nisa oħra u Ġwanni, interessanti anki n-numri għax għandna 5. Għandna Marija, għandna l-oħt Marija, imbagħad għandna lil Marija ta' Kleofa u lil Marija ta' Magdala. Jidilna l-Vanġelu għandna 4 flimkien ma' t-disċiplu li Ġesu kien iħobb. M'għandniex ismu, sa nitkellmu ftit fuq ukoll. Id-disċiplu li Ġesu kien iħobb. San Ġwan qiegħed jikkontrapponi, qiegħed iqabbel dawn il-5 mal-5 l-oħra li kien hemm in-naħa l-oħra tas-salib. L-5 l-oħra min kienu? Kienu l-4 soldati illi San Ġwan jgħidilna li qasmu bejniethom it-tunika u xekk. Qasmu bejniethom il-ħwejjeġ u labu għat-tunika 4 soldati flimkien maċ-ċenturjon. Kien hemm 2 imsalbin ma' Ġesu u Ġesu fin-nofs, jgħidilna l-Vanġelu Ġesu fin-nofs, anki hawnhekk irid jurina li Ġesu is-sultan, jirrepetija San Ġwan Ġesu fin-nofs bejn 2 li kienu mal-fatturi, 2 li kienu nies ħżiena, jgħidilna San Ġwan, 2 imsalbin miegħu. U allura n-numru ta' dawk kollha li qegħdin fuq il-Golgota huwa 12. Huwa 12 u Ġesu li huwa msallab fin-nofs. Il-numru 12 San Ġwan żgur li jrid jurina b'mod simboliku il-komunità l-ġdida. Il-komunità li qed titwieled propju fil-mument li fih Ġesu isir sultan, is-sultan li jagħti lilu nnifsu, is-sultan li jmut għal ħaddieħor, mhux is-sultan li ifittex li jiggwadanja minn fuq dar ħaddieħor, mhux is-sultan li jfittex il-popolarità minn fuq dar l-oħrajn, imma s-sultan li lest li jagħti ħajtu għall-oħrajn. U interessanti għax din il-komunità imagħmula minn nies tajbin u nies ħżiena skont il-kriterji tagħna u x'hekk. Hemm in-nies li jġalu lil Ġesu ibati u hemm in-nies li qegħdin jikkonslaw jew li qegħdin hemm taħt is-salib għax iħobbu lil Ġesu. Huwa ritratt tal-Knisja, huwa ritratt ta' dawk li jemmnu f'Ġesu illum. Interessanti għax Ġesu huwa verament koerenti. Ġesu jistedinna lilna l-koll biex nintegrawh il-ħażen, biex naċċettaw il-ħażen bħala parti mill-ħajja tagħna, biex naċċettaw id-tbatija bħala parti mill-ħajja tagħna. Fid-dinja ma teżistix il-perfezzjoni, lanqas fil-Knisja, lanqas fost l-insara, ma teżistix il-perfezzjoni. Imma għandna modi differenti ta' kif dawn iż-żewġ gruppi ta' nies iħarsu lejn is-salib, iħarsu lejn id-tbatija, bħalma jiġri fil-Knisja, bħalma jiġri fostna. Marija llejla qed tistedinna biex inħarsu ikollna atteġġament simili għal tagħha quddiem il-misteru ta' tbatija. U x'kien l-atteġġament ta' Marija quddiem dan il-misteru? L-ewwel qabel kollox Marija qiegħda hemm. Marija tilqa' b'idejha miftuħa dan il-misteru. Tilqa' qiegħda hemm. Tilqa' lil-bina msallab. U kif edna Marija tista' tilqa' lil-bina msallab, tilqa' tbatija qiegħda hemm ħdejn bina għaliex? Għax kienet temmen fil-pjan ta' Alla li fl-aħħar mill-aħħar se jħalli l-frott, li fl-aħħar mill-aħħar se jkun pożittiv.
li fl-aħħar mill-aħħar se jagħti il-ħolqien il-ġdid, se joħloq dinja ġdida permezz ta' tbatija, permezz tal-imħabba li kienet għaddejja minna u bina minn fuq is-salib. Imma minn barra din l-akkoljenza tal-misteru ta' tbatija Marija qiegħda hemm, Marija qiegħda taħt is-salib, għandna atteġġjament ieħor li jurina San Ġwan permezz tal-qari li smajna li jgħidilna Marija kienet wieqfa taħt is-salib. U juża verb interessanti ħafna, l-verb huwa il-verb Griek huwa l-istess verb li jintuża biex imbagħad iktar tard f'kapitlu 21 juri lil Ġesu f'nofs, lil Ġesu irxuxtat imqajjem bil-wieqfa f'nofs l-Apostli. Il-verb huwa heistekeisan bil-Griek. Interessanti għaliex allura Marija mhux biss qiegħda hemm taħt is-salib, mhux biss tilqa' tbatija u x'hekk bħalma kieku fejn fien jagħtuna parir il-psikoloġi jgħidulna isma' tbatija taċċetta tagħmel parti minn ħajtek. Le, imma Marija qiegħda hemm b'xi ħaġa iżjed, qiegħda hemm bl-Ispirtu ta' Alla li hemm fiha li jimliha bit-tama. It-tama ta' xiex, it-tama tal-irxoxt, it-tama tal-qawmien. Mhux għal xejn San Ġwan juża dan il-verb ukoll flimkien mad-dixxieplu l-maħbub, id-dixxieplu li Ġesu kien iħobb u wkoll wieqaf ħdejja. Hekk jgħidilna id-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejja. Issa ħafna drabi aħna meta ngħidu d-dixxieplu li kien iħobb moħħna jmur mill-ewwel fuq Ġwanni. Għaliex għax it-tradizzjoni u xekk l-istampi li naraw il-films li naraw kollha kemm huma jirreferu għal dan id-dixxieplu l-maħbub bħala Ġwanni. Però ma nsibu kien fl-Iskrittura, ma nsibu kien fil-Bibja, illum l-istudjużi jgħidulna li dak id-dixxieplu iwa kien xi ħadd, kien persuna fl-istorja tal-passjoni ta' Ġesu. Imma San Ġwan meta jikteb fuqu irid juri fih lil kull min jemmen f'Ġesu. Lil kull nisrani, lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Aħna wkoll dixxiepli maħbubin minn Ġesu. Kull wieħed kull waħda minna hu id-dixxieplu il-maħbub. Interessanti għax id-dixxieplu li hu kien iħobb, li Ġesu kien iħobb jew id-dixxieplu l-maħbub billi m'għandniex is-suġġett min, is-suġġett huwa Ġesu. Ġesu iħobb lil dan id-dixxieplu. Ġesu iħobb lil kull wieħed u lil kull waħda minna. U dan id-dixxieplu maħbub bħal Marija li semet il-kelma, Marija li hija mimlija bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, Marija li hija mimlija bit-tama, dan id-dixxieplu l-maħbub li huwa jien u int, kull wieħed u kull waħda minna aħna wkoll kapaċi noqogħdu taħt is-salib. Issa meta ngħidu noqogħdu taħt is-salib, mhux biss taħt is-salib ta' Ġesu, għax ħafna drabi aħna ngħaddu ħinijiet taħt is-salib ta' Ġesu. Illum forsi inqas minn qabel, imma xi drabi kollok kurċi fis-sabiħ, toqgħod tirrifletti fuq u toqgħod ħares leh, tieħu pjaċir. Toqgħod taħt is-salib ifisser l-ewwel qabel kollox kull wieħed u kull waħda minna naċċettaw id-tbatija tagħna, illum kif inhi. Toqgħod taħt is-salib ifisser temmen illi il-mument ta' tbatija li għaddejja minnu mhux biss tal-coronavirus, għax naf ħafna nies li għaddej minn tbatijiet oħra, forsi tbatijiet iktar jibsa, tbatijiet iktar diffiċli. Mhux biss allura dak li għaddej minnu bħalissa d-dinja kollha, imma tbatija ta' kull wieħed u kull waħda minna. Hekk il-mulej qiegħed jistedinna llum permezz ta' din ix-xbija ta' Marija u d-dixxieplu l-maħbub taħt is-salib ta' Ġesu, d-dixxieplu l-maħbub huwa jien, il-mulej qiegħed jistedinna biex nagħmlu paċi mad-tbatija tagħna, biex nilqgħu id-tbatija tagħna, naċċettaw id-tbatija tagħna bit-tama. Din il-ġrajja, dan il-mument ta' tbatija li għaddej minnu bħalissa fil-ħajja u li minnu fil-ħajja tiegħek jagħmel parti mill-pjan ta' Alla. Ma jfissirx li jekk tista' ittaffija id-tbatija toqgħod ħares u ma tagħmel xejn. Le ma jfissirx hekk, anzi. Aħna msejħin biex nippruvaw kemm jista' jkun intaffuha d-tbatija tagħna. Però min-naħa l-oħra illi nilqgħu il-misteru ta' tbatija bħala parti mill-ħajja tagħna l-bnedmin huwa fundamentali. Iktar u iktar li nilqgħu il-misteru ta' tbatija bħala parti mill-pjan ta' Alla għalija, il-pjan ta' Alla li fl-aħħar mill-aħħar se jħalli l-frott ma nafx kif, ma nafx meta, ma nafx bliema mod huwa importanti fil-ħajja tagħna. Hekk jiena naħseb illi din hija waħda mill-iktar tal-limit importanti ta' din il-festa tal-lum. U naħseb illi il-fatt illi kollha kemm aħna qegħdin fi djarna miġbura, nistgħu nirriflettu. Maħniex
aljenati u xek bil-festa jew bil-purċissjoni jew bil-vari jew bl-istatwi jew imma qegħdin ngħixu kif xi ħadd qal ir-randan ta' veru u xek ir-randan mingħajr ma nistgħu nsebħuh b'xi mod għax kultant kif edna ftit ilu nippruvaw nagħmlu kollox sabiħ aħna għax diffiċli għalina biex naċċettaw li tbatija tagħmel parti mill-ħajja. Allura hija grazzja, din hija grazzja għalina. Hija grazzja, hija sfida li jekk aħna nippruvaw ngħixuha flimkien ma' Marija, flimkien mad-dixxieplu li kien iħobb Ġesu, żgur li tħalli l-frott fil-ħajja tagħna u fil-ħajja ta' ħafna oħrajn. Illi tieqaf taħt is-salib ifisser ukoll li meta ikun hemm persuni li għaddejjin minn dbatija tieqaf magħhom, tieqaf ħdejhom. Interessanti għax il-bniedem diġà minnu nnifsu jirribella għad-dbatija tiegħu, għad-dbatija li nħoss jien, għad-dbatija tiegħi. Allura tkun iktar diffiċli biex noqgħod ħdejn persuna ma' persuna u nieqaf ma' persuna, anki il-verb sabiħ tagħna bil-Malti, tieqaf ma' xi ħadd. Marija wieqfa taħt is-salib, tieqaf ma' xi ħadd, tagħmillu kuraġġ, tipprova tgħinu, tissapportjah, tisimgħu, tipprova toqgħod hemmhekk ħdejh, ħafna drabi ma jkunx hemm xtejt, imma sempliċement tgħidu isma' okej li inti għaddej mid-dbatija. Hemm ħafna drabi meta naħarbu mid-dbatija, meta nitbedu, meta nippruvaw ngħidu iwa minti tħoxxejn u iwa tagħmel xi ħaġeb u iwa mur ara x'għandek tagħmel mur fejn tabib u mur. Irridu nippruvaw mill-ewwel neħilsu mid-dbatija jew neħilsu minn dak li jkun li qiegħed qudiemna u qiegħed forsi jilmenta mid-dbatija, meta nagħmlu hekk ħafna drabi jiġrilna li l-persuna nġeluha tħossha mhix aċċettata. Il-persuna nġeluha tħossha li fid-dbatija tagħha bid-dbatija tagħha aħjar li kieku ma ltaqgħetx magħna, aħjar li kieku ma ltqajniex magħha. Waqt li Marija u d-dixxieplu li Ġesu kien iħobb taħt is-salib jalmuna illi aħna wkoll għandna nieqfu taħt is-salib ta' xulxejn, kemm importanti s-solidarjetà l-għajnuna lil xulxejn. Ukoll din is-silta tallimna xi ħaġa oħra importanti sabiħa meta Ġesu lil Ġwanni ma jgħidlux biss din hija ommok, imma wkoll Ġwanni jeħodha għandu. Minn dak il-ħin id-dixxieplu jeħodha għandu lil Marija. U din hija xi ħaġa sabiħa ħafna għandha tifsira profonda fil-ħajja ta' kull nisrani. Ġifieri dak id-dixxieplu l-maħbub, ġifieri kull wieħed u kull waħda minna aħna msejħin biex nilqgħu nieħdu għandna lil Marija. Għaliex nieħdu għandna lil Marija? Għax hija l-esperta fuq kif għandna niddiljaw ma' tbatija mal-misteru tas-salib fil-ħajja tagħna. Hi l-esperta. U San Ġwan joqgħod attent biex juża kliem verament sabiħ jgħid u minn dak il-ħin traduzzjoni iktar litterali kieku kienet tkun u minn dik is-sija. Ma ninsewx id-diskors tas-sija fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Jekk tiftakru f'kapitlu 2 fil-ġrajja tat-Tiġ ta' Kana, Ġesu lil Marija jidilha Mara aħna x'għandna x'naqsmu. Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Se ngħidu kelma wkoll fuq il-titlu Mara għax jissemma biss dakinhar tat-Tiġ ta' Kana u jerġa' jissemma llum fil-Vanġelu tal-lum Mara fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Is-sija qed tirreferi għal mument li fih Ġesu imut. U allura s-sija hija proprju issa meta Ġesu qiegħed jagħti ħajtu, qiegħed jagħti lilu nnifsu. Is-sija hija l-mument illi fih Alla jiġi glorifikat f'Ġesu meta joffri il-ħajja tiegħu b'att ta' mħabba lil bnedmin. Meta kif jgħidilna San Pawl ma jqejx, ma jieħux għalih, ma joqgħodx attent biex ma jitlef xejn għax kien Alla, imma jagħti lilu nnifsu jitlef kollox u jsir mhux bniedem imma saħansitra il-sejr u jieħu l-mewt ta' kriminal. U allura dak il-ħin, dik is-sija, minn dak il-mument li Ġwanni jinduna b'dil-imħabba jara dil-imħabba kbira ta' Ġesu li jagħti lilu nnifsu minn fuq is-salib lil bnedmin kollha, minn dik is-sija id-dixxieplu
Ġwanni jien, id-disċiplu għajjen u għajjen tu kull wieħed u kull waħda minna, id-disċiplu jieħodha għandu lil Marija. Neħduha għandna lil Marija. Għaliex neħduha għandna biex nitgħallmu minnha. Ħalli nkomplu nkunu kapaċi noqogħdu wieqfa ħdejn is-salib taħt is-salib tagħna bl-istess atteġġjament tagħha, bl-istess atteġġjament ta' fidi u ta' mħabba. Fidi u mħabba. Dawn huma forsi żewġ kelmiet li nixtieq inħallilkom hekk qabel ma ngħid kelma żgħira fuq it-tielet tifsira iktar profonda, però kelma żgħira fuqha ma nħossha importanti hekk. X'rid jgħidilna San Ġwan din il-ġrajja tal-lum? Mela, qabel ma ngħaddi għal din it-tielet parti fil-qosor, inħallilkom dawn iż-żewġ kelmiet li huma importanti ħafna lina l-insara id-disċipli il-maħbubin biex noqogħdu taħt is-salib b'mod Kristjan bħal Marija u bħal disċiplu l-maħbub biex noqogħdu wieqfa taħt is-salib. Li min huma dawn iż-żewġ kelmiet? Il-fidi fil-pjan ta' Alla, il-fiduċja li Alla jrid jeħlisni anke jekk bħalissa jien għaddej minn mumenti jibsa, minn mumenti ta' diffikultà u l-imħabba. L-imħabba importanti. Għaliex? Għax jekk m'hemmx imħabba, sensiba bitqila ħafna biex imbati. L-imħabba u id-batija marbutin flimkien. Marbutin flimkien b'żewġ modi. Jekk qiegħed imbati jien, jekk id-batija tiegħi personali, hija fuqi, allura li naqqat l-imħabba ma' d-batija, li noffri dik id-batija tiegħi għal xi ħaġa jew għal xi ħadd, lill-imħabba lill-batija timlija. Id-batija minn vojta issir mimlija. Id-batija minn bla sens issir bis-sens, ikollha sinifikat. Issir qotja. Bħalma jagħmel Ġesu fuq is-salib jagħti lilu nnifsu u jien ukoll inkun qiegħed nintronizza ruħi, inkun qiegħed nitla' fuq it-tron tas-sultan. Jien ukoll inkun qiegħed ninaqat ma' Ġesu sultan re għax fid-batija tiegħi qiegħed inħobb, qiegħed nagħti lili nnifsi. Imma ukoll id-batija hija marbuta mal-imħabba anki meta id-batija mhix tiegħi personali. Imma ta' dawk ta' madwari. Għaliex? Meta nara lil xi ħadd tibati ħdejja jiġi minni qrib tiegħi għal xejn noqgħod ninkwieta, għal xejn noqgħod nippreokkupa ruħi, għal xejn nipprova nevita id-batija. U ma kollha modi ta' kif ma noqgħodx wieqaf taħt is-salib. Il-mod li Marija tallimni biex nibqa' wieqaf taħt is-salib huwa billi inħobb. Billi nipprova nagħmel kull ma nista' biex dik il-persuna li qiegħda ma' ġenbi li qiegħda ħdejja qed tbati nagħmilha kuntenta, nagħmilha sew. Tgħidu li kultant veru ma tkunx tista' tagħmilha xejn li tbati magħha. Imma anki dik jekk jien nagħmilha b'altruiżmu u mhux inkwitat fuqi għax qed imbati jien, imma nkwitat fuq il-persuna l-oħra biex nipprova nagħmilha kuntenta, nagħmilha sew, ibqgħu ċerti li dik id-batija tiegħi u tal-persuna li qed tbati tispiċċa biex tħalli l-frott. Mhux biss toħloq komunjoni bejni u bejn il-persuna li qed tbati miegħi, imma wkoll tħalli frott fil-Knisja, kif qalilna San Pawl, id-batija tagħna tkun it-tkomplija tad-batija ta' Ġesu għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Kelma żgħira fuq it-tielet tifsira illi jirrakkontalna San Ġwan, it-tifsira forsi li kellu l-iktar f'moħħu. Kelma żgħira ħafna. Hija marbuta mad-diskors fuq il-mara. Meta Ġesu lill-ommu ma jgħidilix ma jgħidilix Marija, imma jgħidilha Mara. Mara hawn ibnek. U lid-disċiplu il-maħbub jgħidlu hawni ommok. Interessanti għax fil-Vanġelu ta' San Ġwan kollu sa mill-ewwel kapitlu semmejna t-tiċ ta' Kana. T-tiċ ta' Kana li jinsab fit-tieni kapitlu diġà Ġesu jsejjaħ lill-ommu mhux Marija jew imma jsejħilha Mara. U l-kelma Mara, kif inhi bil-Grek, hija l-kelma li juża ir-raġel biex jgħid lil martu. Marti, mara tiegħi. Allura kważi Ġesu minn fuq is-salib lill-ommu qiegħed isejħilha Marti. Kif kien sejħilha wkoll Marti, il-mara tiegħi, meta kien fit-tix ta' Kana. Tgħiduli dan x'inhu, x'inti tgħid. Aktar li dan huwa it-tifsira vera tal-Vanġelu kemm ta' tiċ ta' Kana kif ukoll ta' dak li qed jgħidilna San Ġwan permezz tal-Vanġelu dawn l-4 versi tal-Vanġelu tal-lum.
L-idea ta' Ġesu l-arus u il-bnedmin, il-Lot, il-poplu Ludi, Sion, Ġerusalem, l-arusa fil-Vanġelu ta' San Ġwan hija komuni ħafna. Mill-bidunet tal-Vanġelu sal-aħħar, fil-fatt, forsi ikollna ċans nagħmlu iktar il-qudiem, San Ġwan jirrakkonta il-ġraja tad-difna ta' Ġesu bħalli kieku it-tieċ l-ewwel lejl wara t-tieċ tal-arus. Interessanti kif jirrakkontah. Kieku jkollok flok qiegħed jitkellem minn Ġesu mejjed, imma qiegħed jitkellem mill-arus li jiltaqa' mal-arusa, kif jitkellem kif jirrakkonta d-difna ta' Ġesu, San Ġwan qiegħed jirrakkonta l-ewwel lejl wara t-tieċ. Iż-żwieġ l-intimità vera ta' bejn l-arus li huwa Ġesu u l-umanità u l-bnedmin. U allura, meta fit-tieċ ta' Kana Ġesu lill-ommu jgħidilha mara, aħna x'għandna x'naqsmu, is-sija tiegħi għadha ma waslitx hekk tiftakru, kienet il-ġrajja u x'hekk tal-arajjes li ma kienx baqalhom minn bejt. Kien hemm dawk is-sitt ġarar tal-ħaġar ma kinux għal xejn. Sitt ġarar li huma jirrappreżentaw ir-rabta l-qadima, jirrappreżentaw il-liġi għalhekk mimlijin bl-ilma. U Ġesu illi mbagħad ibiddel dan l-ilma f'inbit permezz tal-Ispirtu tiegħu, jagħti l-Ispirtu Santu, jagħti l-ferħ, lena, jgħidilna li relazzjoni tagħna ma' Alla mhix marbuta iktar biss fuq regoli, fuq liġijiet, imma l-Ispirtu ta' Alla, l-ferħ. Din hija t-tifsira profonda tat-tieċ ta' Kana li rid jgħidilna San Ġwan. U meta Ġesu lil Marija jsejħilha mara, qiegħed jgħidilha isma' jien u int se nibnu se nagħmlu l-umanità l-ġdida. Kif Adam u Eva bdew l-umanità l-qadima u xekk li mbagħad spiċċat il-sira tal-konsegwenzi tat-tnub, jien u int lill-ommu qed jgħidilha jien u int ser noħolqu l-umanità l-ġdida, inti il-mara li permezz tiegħek jien ser noħloq l-umanità l-ġdida bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis li ser nagħti. Fit-tieċ ta' Kana kien sempliċement taħt simbolu permezz ta' l-ilma li jsir inbit, hawnhekk taħt is-salib dak li kien imħabbar b'simbolu fit-tieċ ta' Kana iseħħ fil-verità. Għaliex? Għax hawnhekk għandna lil Ġesu li qiegħed jagħti ħajtu jagħti lilu nnifsu li qiegħed iħobb b'imħabba kbira, imħabba li ma bħala lil-mara lil Marija li tirrappreżenta lill-Iżrael, li tirrappreżenta lil kulħadd, Ġesu li qiegħed jagħti lilu nnifsu kollu kemm hu fuq is-salib u qiegħed joħloq dak il-ħin l-umanità l-ġdida. San Ġwan id-dixxiplu liben hawn ibnek mara, hawn ibnek hekk jgħidilha Ġesu lil Marija, San Ġwan huwa l-ewwel wieħed li jirrappreżenta lilna l-koll l-uliet il-ġodda li twildu minn din id-batija, minn din il-ġestazzjoni u xek minn din it-tqala ta' Ġesu fuq is-salib li jmut u jagħti lilu nnifsu għalina. Hekk forsi ħiel sempliċi, ħiel żgħir tal-profondità ta' dawn iż-żewġ siltiet u ta' kemm San Ġwan irid jgħid ħafna iktar minn dak li aħna nifhmu, ħafna iktar minn dak li aħna naħsbu li jrid jgħidilna. Imma nieqfu hawn illejla. Hekk sempliċement nixtieq nerġa' nistedinkom ilkoll kull wieħed u kull waħda minnkom biex nippruvaw nilqgħu dan il-messaġġ sabiħ li rid jgħidilna l-Vanġelu tal-lum li tixtieq tatina Marija llum iktar fiduċja fil-pjan ta' Alla lina, ibqgħu ċerti li Alla mhux se jħallina weħedna anki f'din is-sitwazzjoni. Ibqgħu ċerti li d-batija għalkemm qiegħda hemm u rridu nilqgħu naċċettawha imma hija d-batija ta' tqala, hija d-batija li tagħti l-frott, hija d-batija li tagħti l-ħajja u bqgħu ċerti li jekk ngħixu kull d-batija bl-imħabba diġà mill-lum tibda timtela, tibda tagħmel sens id-batija u tħalli frott mhux biss fina imma wkoll f'dawk ta' madwarna. Nitolbu lil Marija hekk fiskiet ta' qalbna biex tagħtina dawn iż-żewġ virtujiet kbar tagħha, il-virtù tal-fidi, tal-fiduċja f'Alla, hawn l-qaddejja tal-mulej ħajkun minn skont kelmtek u l-virtù tal-imħabba, il-virtù tal-karità. Hekk flimkien jagħtuna it-tama li jitbatija tagħna mhux taffiġna, mhux tkissirna, imma tagħtina l-ħajja.
Sa ntemmu din il-lezzju divina permezz tal-kant u nistedinkom biex jekk Alla jrid nerġgħu niltaqgħu għada biex nirriflettu flimkien fuq il-Vanġelu ta' Ġesu illi jidħol f'Ġerusalem qalb il-festa li għamlulu xekk il-festa ta' ħadd il-Pal. Il-lejl it-tajjeb.